Issa huwa konfermat li l-Gvern se jibda jnaqqar anke mill-baħar sabiex ikun jista' jsir iktar żvilupp. Dan ikkonfermah il-Prim Ministru nnifsu wara rapport fil-Gazzetta tal-Mument illi kixfet il-pjan tal-Gvern. Muscat ammetta li dan ser ikollu jsir minħabba l-ammont dejjem jikber ta' skart mill-industrija tal-kostruzzjoni u li ma fadalx iktar spazju fejn jista' jintrema. We're running out of space fejn ħajmur construction waste. Bil-construction waste l-lum il-ġurnata fejn qed jintefa' f'barrieri li huma spent. U qal ukoll li dan l-iskart se jikber ferm aktar jekk isir il-proġett tal-bini tal-mina bejn Malta u Għawdex u għaldaqstant irridu naraw kif se niddisponu minnu. Muscat irrefera għal Baħar iċ-Ċaq bħala żona fejn tista' ssir ir-reklamazzjoni. Iżda qal ukoll li f'din iż-żona hemm speċi partikolari ħafna ta' alka imsejħa Posidonia li tista' tkun ta' problema l-iżvilupp. Mhux magħruf jekk sa issa saritx konsultazzjoni mal-esperti fuq din il-materja sensittiva. Muscat qal biss li qed isir studju mill-ERA, mit-Transport Malta u mill-Awtorità tal-Ippjanar.